Il-poplu Malti wawċi ikklassifika fl-ogħla postijiet fl-Unjoni Ewropea dwar it-tul ta' ħajja. Fil-fatt, sas-sena 2016, il-medja li jgħixu l-Maltin u l-Awċin kienet ta' aktar minn 82 sena. Fl-aħħar 5 snin l-età telet bi ftit inqas minn sentejn, id-doppju taż-żieda rreġistrata bħala medja tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea bl-isem Country Report 2019 li kien ippubblikat fil-jiem li għaddew. Ir-riżulta li matul is-sena 2017 aktar minn 3/4 tal-popolazzjoni Maltija irrappurtat li tinsab fi stat ta' saħħa tajba. ċifra li hija ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea li kienet 68%. Minkejja l-isforzi kontinwi għal promozzjoni ta' stil ta' ħajja b'saħħitha u biex tonqos l-inċidenza ta' mart kroniku, Malta għadha tirreġistra rati għolin ta' obeżità fost l-adulti u tfal. Mir-rapport joħroġ ukoll li kienu biss 0.4% li qalu li ma nqdewx mill-isptarijiet tal-Istat imqabbla mal-medja tal-Unjoni Ewropea li kienet kważi 3%. Ir-rapport jinnota l-livell għoli ta' Maltin li jfittxu minn jeddhom servizzi privati ta' kura medika li hu ta' 27% meta mqabbel mal-medja ta' 15% fl-Unjoni Ewropea. Madankollu, ir-rapport jinnota li fil-waqt li dan il-persentaġġ jikkuntrasta ħafna ma' dawk li rrapportaw li ma nqdewx mill-isptarijiet, ma jidhirx li dan huwa ostaklu għal kura f'Malta. Ir-rapport innota wkoll titjib biex jonqsu l-listi ta' stennija. Madankollu, jingħad li f'ċerti speċjalitajiet ta' kura il-lista għadha pjuttost twila. Ġie nnotat ukoll titjib qawwi fl-investiment fl-infrastruttura tal-kura primarja fosthom biftuħ ta' ċentri tas-saħħa ġodda. Id-Deputat Prim Ministru l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn esprima sodisfazzjon kbira għal dan ir-rapport li fi kliemu jikkonferma l-pożizzjoni għolja li kiseb pajjiżna fil-qasam tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.